Kull żieda fil-paga minima trid tkun waħda maħsuba u studjata u dwar dan hemm qbil fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD. Iddikjara dan l-ekonomista Lino Briguljo meta kienet jieħu sehem fil-programm One News Breakfast l-għada li l-imsieħba soċjali qablu li safrar iridu jresqu proposti dwar kif għandha ssir din iż-żieda. Anzi kulħadd qabel u dinha wkoll punt ta' qbil illi hemm bżonn li ssir iktar riċerka ħankunu nafu eżatt żewġ affarijiet. L-ewwel waħda biex tinbidel il-bażi fuq informazzjoni ġdida li toħroġ mill-Household Budgetary Survey. Jiġifieri l-bażi li għandna llum inħadmet fin-1990, immaġina. Iċ-Chairman tal-MCSD John Bencini fisser kif wara li kienu analizzati żewġ rapporti tekniċi, wieħed tal-istess Briguljo u ieħor tal-ekonomista Gordon Cordina, l-imsieħba ħarġu b'numru ta' kriterji. Jiġifieri il-kif, dik hija il-question li ħarġet mill-MCSD. U allura qed ngħidu li ż-żieda trid tinħadem għabbażi ta' mekkaniżmu li diġà jeżistu b'mod li jissaħħu kemm dawn il-mekkaniżmi kif ukoll id-dialogu soċjali. Meta ngħidu għal mekkaniżmi għal xi qed ngħidu. Għax ma tistax titkellem li tolli il-minimum wage mingħajr ma titkellem fuq il-kola. Kien fl-aħħar budget li l-Gvern bat sinjal ċar li l-paga minima mhix biżżejjed u ħad diversi miżuri bilan li dħul ta' dawk fuq paga minima jiżdied. Bil-Prim Ministru jiddikjara wkoll li wasal iż-żmien li f'pajjiż b'ekonomija li qed tikber il-paga minima tiżdied. Żieda li l-imsieħba soċjali jemmnu li għandha ssir b'mod li ma jimminax il-kompetittività ta' pajjiżna. Illa li xank il-ħaddiema ma jaqbillhomx illi aħna nitilfu l-kompetittività. Illa li xank nitilfu l-kompetittività u ma stess jitilfu l-impjiegi, sorry.